Il-budget li għandu jitressaq mill-Gvern f'Ottubru li ġej għandu jkollu sens tal-direzzjoni li kienet nieqsa mill-budget tas-sena l-oħra. Dan hekk kif issa, Robert Sabella donnu qed jinduna li Clyde Caruana kellu raġun dwar il-mudell ekonomiku u l-esplużjoni fil-popolazzjoni. Dan intqal fl-editorjal ta' Gazzetta Malta Business Weekly li trattat ukoll il-kriżi politika li għaddej minna pajjiżna matul dan is-sajf. Kien wara xhur saħta insistenza mill-Partit Nazzjonalista illi l-Ministru tal-Finanzi suġġerixxa li hemm bżonn bidla fil-mudell ekonomiku ta' pajjiżna. Hekk kif pajjiżna spiċċa jiddependi minn ħaddiema importati mingħajr ebda preparazzjoni u kontromiżuri, tant li issa fi kliem dan l-editorjal qed tinbagħtu minn popolazzjoni u turiżmu li sploda bla doċċ. L-istess gazzetta tinnota li Robert Sabello donnu qed jirrealizza li hemm problema minkejja li dan wisq biex jinduna. U l-Prim Ministru qed jipprova jsolvi din il-kwistjoni b'ċertu restrizzjonijiet għalkemm hemm bżonn isir ħafna iżjed sabiex verament tiġi solvuta l-problema ta' nuqqas ta' pjanar fit-tul. Il-Business Weekly tikkonkludi billi tispjega kif bil-budget il-Gvern għandu juru kif verament fehem il-kriżi li għaddej minnha pajjiżna u li qed jippjana soluzzjonijiet sostenibbli għalihom. Il-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil joffri soluzzjonijiet. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ressaq diversi proposti dwar kif pajjiżna jista' jkollu kwalità ta' ħajja aħjar u kif il-pagi jistgħu jittiebu permezz tal-ħolqien ta' setturi ġodda li joffru ġobs aħjar għal ħaddiema.